Flimkien mal-pajjiżi tal-Commonwealth, Malta ċelebrat jum it-tifkira jum simboliku illi fih jitfakkar il-memorja tal-vittmi tal-ewwel gwerra dinjija u anke l-vittmi taż-żewġ gwerer dinjija. Dan il-jum huwa wieħed sinonimu ma' simbolu tal-peprin u tfakkar it-tmiem tal-ewwel gwerra dinjija fl-11 Novembru 1918. Bil-ġurnata tal-ħadd filgħodu Malta sellem il-memorja tal-vittmi tal-gwerra permezz ta' din iċ-ċerimonja. Ċerimonja ta' tifkira saret mal-monument tal-gwerra fil-Furjana fejn kien hemm preżenti diversi dinjitarji fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Kif ukoll preżenti il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch akkumpanjat minn Sara fost oħrajn. Fikmini l-ħadd kienet ikkonċelebrata wkoll qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fejn fl-omelija tiegħu fakkar il-memorja tal-vittmi taż-żewġ gwerer dinjija fejn qal kif f'dan il-jum għandna nitolbu biex ikollna dinja ta' paċi, tama u ġustizzja. Infakru wkoll f'tant dimensjonijiet li jaqdu wkoll jagħtu sinifikat din is-sena lit-tifkira ta' dawk kollha li ħallewna fil-gwerer. Mod speċjali fl-ewwel gwerra dinjija, it-tieni gwerra dinjija, imma kif antiċipajt fil-bidu nixtieq li nitolbu ħafna wkoll għall-vittmi tal-gwerer tal-lum. Għaliex Ġesu meta jitkellem fuq it-Tempju tal-Ġebel, jitkellem ukoll fuq il-persuna umana bħala tempju għażiż. U għamel referenza għal Papa Leon 14 li wera t-tama tiegħu għal waqf mill-ġlied. Barra minn hekk l-Arċisqof Scicluna semma li huwa importanti li niftakru f'dak li ġara fil-passat u niftakru fil-vittmi tal-konflitti kollha inkluż l-eluf ta' vittmi fil-konflitti illi għaddejjin bħalissa. Wara l-omelija l-Arċisqof waqaf minuta silenzju biex ifakkar il-memorja tal-vittmi kollha ta' kull konflitt. Preżenti fil-Konkatedral kien hemm ukoll bosta personalitajiet distinti kif ukoll deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra.